Żewġ bastimenti li se jkunu qed jidħlu fil-portijiet tagħna kellhom destin differenti mal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Tanker tal-gas ta' 280 metru li se joffri arja nadifa lin-nofsinhar ta' Gżiritna ġie deskritt bħala mostru fil-faċċata tal-Gazzetta Il-Mument tal-Ħadd. Dan ftit jinbiss wara li fin-Nazzjon vapur tal-merkanzija btul ta' 396 metru li se jkun sikwit f'Birzebbuġa kien deskritt bħala xi ħaġa pożittiva. Dak li fih 89 metru ikbar ma dejjaqhomx. Skont Il-Mument, it-tanker tal-gas Armada LNG Mediterrana se jkun teddida għas-saħħa u s-sigurtà ta' xlukkajri minkejja li dan għandu sigurtà tal-ogħla livell. Jirriżulta li d-direzzjoni li ngħatat lill-midja tal-Partit Nazzjonalista dik li jitkellmu kontra l-proġetti tal-enerġija. Għax tgħid kemm sar ftaħir bl-MSC Sveva fin-Nazzjon ta' nhar il-ġimgħa, vapur tal-merkanzija li jġor ma' 19,000 container li daħal għall-ewwel darba f'Malta nhar l-4 ta' Awwissu li għadda u li ħdejh it-tanker tal-gass jaf jidher żgħir.